Tkompli l-weda tal-Partit Nazzjonalista li joffri soluzzjonijiet u pjanara l-ħajja ħjar għal poplu Malti Wawċi u dim Gvern Laburista li għażel jinjora d-diffikultajiet li wieħed jgħaddim minnhom ta' kuljum. Waqt intervista li kellu fil-programm Analiżi fuq Net Television, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar il-pjaga tal-għolli tal-ħajja. Tħares lejn il-Gvern u taraħ qed jinjora din ir-realtà, mhix biss problema imma realtà. Aħna qed nagħtu mhux biss soluzzjoni ħalli nindirizzaw l-għolli tal-ħajja, imma qed nagħtu tama wkoll lin-nies illi taħt Gvern Nazzjonalista jistgħu jgħixu aħjar. Il-Partit Nazzjonalista diġà ppreżenta għadd ta' proposti sabiex din is-sitwazzjoni tkun imtaffa xi ftit jew wisq, inkluż il-proposta li t-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro fuq il-part-time u l-overtime tkun eżenti u allura dawk il-flus jibqgħu fil-but, xi ħaġa li tgħin ukoll l-ekonomija. Bernard Grech indirizza wkoll il-kwistjoni tal-Kunsill Lokali fil-Gargur wara l-Gvern Laburista bil-barka ta' Roberta Bela seraq id-dritt tal-arawrin. Dawn huma nies illi the end justifies the means. F'kollox m'hemm rispett lejn ħadd, għalhekk irridu niqfulu lil dan il-Gvern. Għax Roberta Bela jaħseb illi għandu dritt jagħmel li jrid bil-Gargur. Nhar l-erba' li ġej il-Partit Nazzjonalista se jkun qed juri s-solidarjetà tiegħu lejn Helen Gawci u r-residenti kollha tal-Gargur wara li din il-lokalità inħatfet mill-Labor b'rabta mal-ewtanazja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li bħalissa dejjin bid-diskussjonijiet sabiex il-quddiem jippreżentaw il-pożizzjoni tal-partit dwar dan. Aħna niddeċiedu għaliex inħobbu lill-persuna u għalhekk id-diskussjonijiet tkomplew fil-ġranet u l-ġimgħat li ġejjin inkunu nistgħu wkoll ngħidu lill-poplu x'inhija l-fehma tal-Partit Nazzjonalista. Kristin Mamo għal Net News.